It-tlieta fil-għaxija l-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil sejjaħ konferenza tal-aħbarijiet urġenti li fiha reġa' tkellem dwar l-Enemalta. Simon Busuttil għamel diversi dikjarazzjonijiet fuq il-ġenerazzjoni tal-elettriku li ħafna minnhom lanqas kienu jinftehmu. Dan kollu jfisser illi Malta ser tkun marbuta b'elettriku aktar milli għandha bżonn. Simon Busuttil li fi żmien amministrazzjoni ta' Gonzi ddefenda l-ogħla kontijiet tal-elettriku kritika lil gvern li raħħas il-kontijiet. Illi jixtri elettriku bi prezz illi huwa ogħla minn dak illi huwa available fis-suq. Mistoqsi kif jista' jkun kredibbli wara li ddubita kif jistgħu jorsu il-kontijiet Busuttil għalhekk. Li mhuwiex kredibbli huwa l-Prim Ministru. Madankollu Busuttil baqa' ma qalx jekk iraħħasx il-kontijiet tad-dawl. Kieku inti kont Prim Ministru kontra ħassom il-kontijiet. X'għaddieħor? Kontra ħassom il-kontijiet, Dr. Busuttil. Permettili ta'. Busuttil qal li bil-moħbi l-gvern għamel tranzazzjoni biex il-Petroleum Division li kienet tagħmel parti mill-Enemalta tgħaddi għand kumpaniji oħra tal-gvern. Illum sirna nafu illi l-gvern xtara il-Petroleum Division tal-Enemalta biex bekk ikun jista' jagħtiha ammont ta' flus sabiex din terġa' tħarsu lura lill-gvern. Din hija ħaġa illi saret kompletament bil-moħbi. Iżda Busuttil kien żbaljat għal kollox għaliex mhux talli ma sar xejn bil-moħbi tal-Ministru tal-Enerġija Konrad Mizzi qal għal aktar minn darba li l-Petroleum Division ma kienx parti mill-ftehim ma' Xangaj Elettriku għalhekk ser tibqa' tal-gvern. Sa dan it-tant il-gvern fi stqarrija qal illi ħadd ma jista' jifhem x'qed jipprova jgħid il-kap tal-Oppożizzjoni dwar il-qasam tal-enerġija. L-unika ħaġa li tista' tinftiem hi li l-kap tal-Oppożizzjoni ma jistax iniżżilha li l-kontijiet tad-dawl u l-ilma ruħsu fl-2014 għal familji u se jerġgħu jursu l-kontijiet għan-negozji fl-2015 u dan se jsir mingħajr l-ebda piż żejjed ta' taxxi.